waħda mir-raġunijiet għalfejn il-fat loss huwa ta' uġieħ ta' ras għal ħafna nies huwa illi l-iżbalji li nagħmlu meta niġu biex nitilfu x-xaħam ma jidrux ċumbum normalment. Imma jkunu żbalji illi qishom jinġemgħu flimkien illi mbagħad iwaslulna l-frustrazzjoni illi minix nonqos, illi qed inħossni li għadni nidher l-istess, qed inħossni l-istess, eċetera, eċetera. Huwa importanti naħseb li llum nitkellem fuq da suġġett għaliex għax pereżempju ħafna minna l-ewwel ħaġa li jagħmlu meta jridu jitilfu x-xaħam huwa li jaqbtu u jaqtaw ħafna ikel f'daqqa illi kważi ma jkunu qed jieklu xejn. U dan ħajtik ċertu riżultat inti ħatara pereżempju l-miżin nieżel. Ħadd tara Marelli pereżempju tlif 7 kilos f'7 ijiem għal-mod tal-kelma, tajjeb, illi forsi f'moħħu fajnej dak li jkun tajjeb tgħid tara daqsxejn 7 kilos kif klifthom malajr, tajjeb. Però xiġri in the long run huwa problema kbira. Fost oħra jsabu illi iktar ma nitilfu il-weight malajr, iktar nerġgħu intellawh malajr u normalment terġa' nerġgħu nżidu miegħu. Allura dak nistgħu naraw kemm aħna il-progress illi naħsbu li kellna kemm ħajdun vera ftit għax ħanitilfuh malajr kemm jista' jkun. Żball ieħor komuni huwa li pereżempju nibdew nagħmlu pjanta ikel biss mingħajr ma nagħmlu ebda tip ta' exercise. Meta ma nagħmlux exercise u idealment issimu nagħmlu exercises li qed jużaw ġisimna kollu, okay? Meta dan l-exercises ma nagħmluhomx, sabu illi aħna peress li mhux ħankunu qed inżidu dak li jgħidulu toning, għaldaqstant mhux se nkunu qed inżidu laqqas il-metabolizmu daqskemm nixtiequ, u allura li ħajjiġri huwa dan. Illi minkejja li aħna niżlin mill-weight, għax qed nagħmlu id-dieta biex niftehmu hekk, da ħajasal punt fejn inti ħateħel. Fejn ħatejt isma' jiena minkejja li qed ikol l-istess, minix qed nara progress.